Mhux esklus li gruppi ieħor ta' immigranti li ġew salvati fl-aħħar sigħat mill-bastiment tal-Ankurdi jinġiebu lejn Malta kif jinsabu maqbuda fi bħra internazzjonali. Fl-aħħar sigħat laqda li tmexxi dan il-bastiment, is-Sea-Watch, irrappurtati li waqt il-ħidma tas-salvataġġ 3 bastimenti Libjani għeddew lill-ekwipaġġ u provaw ifixkluhom milli jtellgħu lill-immigranti abbord. Kien f'dan il-waqt li l-ekwipaġġ tal-bastimenti Libjani bdew jisparaw tiri ta' twissija fl-ajru u fl-ilma waqt li permezz tar-radju għeddew lill-kaptan li t-tiri li jmiss kienu se jkunu lejn l-Ankurdi. Ir-rapporti jgħidu li malli raw dan l-immigranti bdew jaqbżu mid-dingi tagħhom u jgħumu lejn l-Ankurdi f'tentattiv biex isalvaw, madankollu dan sar ukoll periklu għal ħajjithom. Finalment jidher li minkejja dawn il-mumenti ta' tensjoni dawk kollha bord id-dingi ttellgħu fuq l-Ankurdi b'wiċċ il-ġid u ma kienx hemm rapporti ta' persuni li sofrew xi ġrieħi. Madankollu jidher li hemm mara tqila li qed titlef id-demm u li għalhekk aktar xed tkorri. F'dan il-każ intalbet assistenza medika urġenti. L-ekwipaġġ tal-Ankurdi ddikjaraw wkoll li mal-salvataġġ tal-immigranti ġie fit-tmiemu b'suċċess, il-bastimenti Libjani rtiraw. Is-Sea-Watch irrapporta wkoll li l-milizzi Libjani ħatfu gruppi ieħor ta' refuġjati li kienu fuq dingi ieħor. Issa l-Ankurdi li abbord għandu 90 immigrant qed jitlob li dawn jitħallew jidħlu f'Malta jew fl-Italja waqt li ġiet injorata offerta tal-awtoritajiet Libjani biex dawn jiddaħħlu f'Tripli. S'issa l-ebda pajjiż għadu maċċetta li jilqa' lil dawn l-immigranti.